Jacqueline Borch għandha 46 sena u hija om ta' 3 tfal. Ġuvni u tfajla li ma jgħixux magħha u tifla ta' 10 snin bl-isem ta' Margis. Jacqueline hija om waħedha. Il-ħajja diġà ma kienx faċli bejn xogħol u trobbija. Iżda 5 snin ilu il-marda tal-kanċer ħabtet il-bib tagħha. ħabtitni l-marda tal-kanċer, kellet tifla kienet kellha 5 biss, kienet esperjenza kera. Ma dejjem iġġieliet. Staqsejna kif irreaġixxiet meta saret taf b'tifla żgħira xi trabbi u om waħedha li kellha kanċer. Taħseb id-dinja ma qed fuq dak il-ħin għax tgħid ħammut, ħanejx, x'ħana misħajsir mit-tifla, bit-treatment tkun inkisra, kif ħadd tivvinċi magħha, jiena esperjenza kera. Għalkemm tibgħu tiġġildilha meta tara tifla ta' 5, esperjenza kera. Margis bdiet tinduna b'ċertu affarijiet. Margis allura ma bnija ma rejtiex, imma mbagħad meta bittara li għali xari, tiġbolli minn hemm, tiġbolli minn hawn biex li ma turinix. Mbagħad kien ngħidilha bil-motu. Għax fl-aħħar mill-ħadd biex qed tiġrila, tiqala xara. Staqsejna x'kienet ir-reazzjoni ta' Margis. Jaħankom jekk dejjem ma. Dik kienet. U verament li l-kbir kien għadu ġej, wara li għamlet trattament, għamlet operazzjoni u ħadet ir-raġġi, il-kanċer reġa' feċ. Xi sena u nofsili ġejt operata u tatni taqliba ta' malaj. Għamlu l-isken ta' malaj u x'bdew jaħsbu li għandi il-trombosi fil-pulmun u r-riżulta li għandi fil-pulmun u fil-kostilja. Staqsejna xi tħoss meta tieħu il-kimoterapija. Huwa tip ta' persuna daħlet ġo fik u jisa għandek tajlok x'għandek tagħmel. Tipprova tiġġildilha ma fl-aħħar mill-aħħar jitellek. Tkun vera strong biex tiġġildilha il-kimo. Baqgħet tiġġieled tqum fuq saqajja u tmur għax-xogħol, iżda tgħid li l-ikbar dispjaċir għaliha kien meta avviċinawha biex it-tifla tingħata l-imħabba ta' familja oħra permezz tal-fostering. it-trattamenti li Jacqueline tieħu kull 3 ġimgħat, il-fatt li trid tieħu dawn it-trattamenti tul ħajjitha u l-fatt li ma tafx meta jista' jerġa' jfeċċ il-mart waslu għal dan is-suġġeriment li wara ħafna qsim il-qalb u konsiderazzjoni Jacqueline aċċettat. Jiena meta qalu l-fostering qatt ma nfadallix ħajja. Lو ġietni ġo moħħi dik, li ma fadallix ħajja. Għalli ma mhux aħjar, għalli nkunu nafu fejn ħadd tintefa' t-tifla għalli li toqgħod tiġri minn awwalen. Allora bdejt kont egoista qed ngħidlek, imbagħad għadku le, fl-aħħar mill-aħħar għadku jalla sibla familja li ma jkun joqosha xejn. Għatlu u li ma tinħaqarx hekk għalli aħna nagħmlu ċerki kbar. Sakemm tinstab familja l-fostering, Jacqueline tibqa' tgħix ġurnata b'ġurnata. Ngħixu llum għadha naraw. It-tifla ġiet tgħidli ma jemmorru hemm ġi moħra. La marġix ngħixu llum għadha naraw. Għax jien anke meta mmur nagħmel skennu hekk hemm sanġu saqajja. Li ħajsib li xi ħaġa, jew anke mmur treatment għax li għandna tobba qabel ma nieħdu treatment, ngħid ħajsib li xi ħaġa. Jibqa' bil-biża', għalkemm ikollok il-kuraġġ qabel il-biża'. Minkejja l-biża', l-esperjenzi koroħ u l-ħruxija li kultant il-ħajja tlaqana magħhom, Jacqueline tiqpa' tittama. Diment li jkollok it-tama jkollok il-fejqan.